xi qabelkom ħalli Merħba sinjuri, dan huwa Shooter program fuq il-1 mit-2 sal-ħadd tal-hekk dejjem tittarana u jekk issib xi ħaġa li tottalina ebad inna hawnhekk. Issa tafu li ġejja l-ikla tal-miliet. Ma nistax nikol iktar diġà. U ħafna nies imorru għal dak li huwa tradizzjonali tal-miliet, però jiena nixtieq ninsisti magħkom li tħobbu s-sajru biex tużaw it-terminoloġija it-tajba waqt li kunu għaddejjin bil-preparamenti ta' tisjik. Nibda jien? Ibda. Nikkarvja id-dundjan. Fuq Masterchef smajta di bil-fors. Jew tħaffer, dik imma jew tqatta. Tajjeb, Għatta, nimmiksja. Tħawat, mela timmiksja, mela ġedejġa jimmiksja. Nistafja tiġieġa. Timla jew taħxi. Ej! Fis-seta jgħid il-Malti. Insomma, tajjeb li nġibu dal-ħafna master chefs minn barra, però naħseb hija importanti wkoll illi nużaw terminoloġija adekwata għall-ċina tagħna. Tajjeb ħafna. U għalhekk ħankunu qed inkomplu mat-tema tal-miliet u fejn ħammorru? Ħannibatu lil Raymond jara dar bit-tiżjin oħra. Ninsabu fil-pjazza ta' Ħallija. Minn ftit ieħor niltaqgħu ma' Matthew persuna oħra li fissat fuq il-miliet. Ħanħallikom taraw ftit il-faċċata tad-dar tiegħu. Matthew, kemm ilek tarma din il-faċċata? Ara bdejta jisu kważi 4 snin ilu. Dejjem inżib biċċa u issa wasanna fil-prodott kważi finali. U x'kien li ħajrek li tibda din il-faċċata meravilja li qed naraw warajna? Ifhimni, l-ewwel ma bdejt boġġett żgħir. Hemm dak il-fairy lights maċ-ċinta, dak li sa jisu snow nieżel biex niftehmu bdejt. U bada ħalli ħsiebet mal-faċċata qed nagħmel xena ta' preżepju. U bdejt bil-mod, l-ewwel ma għamilt id-dekorazzjoni ta' fuq il-bieb, ovvjament iċ-ċentru, fejn Ġesu Bambin, Madonna u bad bil-mod il-mod dejjem bqajt inżid. Kif kont qed nitkellem ma' Matthew, semmili xi ħaġa interessanti li għandu f'din il-pitturi hawnhekk mal-faċċata illi da xejn imet. Mela, iva, din ta' warajna. Iż-żgħira hija t-tifla. Ġifieri l-artist għalli nagħmlu t-tifla. Grazzi ħafna Matthew u minn hawnhekk mill-pjazza ta' Ħallija lura linja fl-istudju. Proset, kemm hawn minnu fissat fil-miliet, Intarmajt. Jiena dejjem armat ruħi, ma tantx ukoll Antipatku. U llum hija il-World Arabic Language Day. U propju llum b'dan l-eżerċizzju ħafif ħankunu qed naraw kemm il-Malti u l-Arbi għandhom x'qasmu. Dan huwa Malti pur. X'għandna fażet tihom jenna Malti naqla l-art. U din Arbija mill-Marokk. X'jisemma faże, Fatim Gomeri. Il-fażirrari tihom fażej. Jekk ngħidlek fażi m'għandekx imqassux. Inti xi tgħidli? Imqass minn fejn ħanġibulek minn għajni? Faż. Bl-Arbi? Min għajni. Hus! Fim ta' fażitini oħra! Jekk tnejn ikunu jixxiebħu jkunu? Twins! Jekk għandha twin ġejba wkoll ta' ma ngħidx li hemm fażitihom faż. Le, imma xi tgħid? Aħna bil-Malti ngħidu fula maqsuma faż. U bl-Arbi tiġi? Fula winisimat nosin. Is intim tikejdu kawli fwejdi. Ani u kil nħiġiħi bet ċebdi. Taf il-fażija u kif tajdu dak ġab li d-demmi ilma. Kebli dimi ilm. Ju hawna ħejdir kawr. Kizin. Ma nafx għalt li faż. Ma ġenninni u naqbel magħha faż. Għaltlek li għandek moħħok dekorazzjoni. Ejja? Fej marra d-deħan kellem ma t-nej bl-arbin, ejjallaw, għanajdlek jien. Prosit u tħallimna daqxie jarbi u kol, Shooter. Vera titgħallem għal program. Ħan tikek eżersajs ta' malaj. Semmili affarijiet li ġu f'par. Kalzetti? Għavoja, kalzetti ma ġiġ ħaslit li ta' dem nitlib xi waħda. Iktar. Msielet? Tajjeb. Anka l-msielet, meta toħroġ ġieli n-nisa speċjalment dejjem jitlu waħda niesa. Iktar. Kliewi.
Klibi kif mort fuq klibi. Għandek raġun, għax waħda tgħaddi ta' fil-verità żejda l-oħra, ġifieri tuha l-oħra. Imma xi tistaqsini dal ħafna affarijiet. Par. Par. Ta' nusan fuq xħuter. Għalek, X'nagħmlu?